Għalfej kienet daqshekk tajnuna lejalik f'waqt l-istudju tiegħek. Għax meta għamilt 4 xhur fis-sodda u rġajt kelli bżonn nerġa' nidħol lura l-iskola, kienet tiktib li notes, ġor l-basket, meta kienu jgħidu nitfall fil-kultur ma kienx tagħti kasom. U anka fil-break kienet toqgħod miegħi tgħinni niekol, tgħinni ħafna. U Lea, qatt pretendejt li mill-iskola, mill-kuraturi tal-iskola tgħin il-ħabbiba tiegħek ħadd tispiċċa hawnhekk tieħu dan l-unur. Sorpriża kbira. Kif qed tħossok issa li ġejt rikonoxxuta l-għajnuna tiegħek? Onorata u ferħana. U għalfejn ħassejt il-bżonn li tgħinha wara kollox l-ħabbiba tiegħek? Ma stajtx noqgħod nara li hemm xi fil-bżonn u ma ngħinux. Appell għaż-żagħżugħ oħrajn biex jagħmlu bħalek għaliex jgħinu lil-għajrhom ukoll. Biex jekk jixtiequ xi ħaġa jagħmluha ma jqgħodux jagħtu każ għas se jgħidu n-nies. Proset ħafna.